Roberta Metsola insistiet li fil-politika l-ar ħaġa li politiku jista' jagħmel hu li ma jagħmel xejn u li jevita milli jiddeċiedi. F'kelma waħda, kienet qed tgħid li politiku ma jistax joqgħod b'siqlawn u siqlem. Hi qalet dan waqt intervista li kellha fil-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali li ġie rikordjat mill-uffiċċju tagħha fi Brussell. Din id-dikjarazzjoni ta' Metsola waslet biex numru ta' persuni midħla sew fil-Partit Nazzjonalista avviċinaw lil One News u spjegaw kif Metsola tajt mod u tagħmel mod ieħor għax hi magħrufa sew kif tpoġġi siqnaħa u siq oħra biex tkun tista' tintoġob ma' kulħadd. Huma kienu qed jirreferu partikolarment għal mod kif Metsola ġabet ruħha fost ħafna okkażjonijiet oħrajn meta 17 il-deputat nazzjonalista wettqu konġura biex jitqaċċa tgħidien delija minn kap nazzjonalista. One News waslitlu informazzjoni li Metsola, allegatament, kienet saħansitra laqgħet lil uħud mid-deputati tal-Blue Heroes fid-dar tal-ġenituri tagħha fis-Swieqi meta kienet għaddejja din il-konġura. Aktar minn hekk, One News informat ukoll li dak iż-żmien Metsola kienet anke ħadet sehem f'laqgħat online bejn deputati tal-establishment li kienu qed jiddiskutu tneħħija ta' delija minn kap. U waqt li minn wara l-kwinti kienet qed tagħmel dan, kien hemm nies minn tagħha li kienu kemm man-naħa ta' delija u anke ma' Bernard Grek. Fil-fatt, l-istess sorsi qalulna li Metsola kienet taf b'kollox li kien għaddej u li kollox sar bil-barka tagħha. Kien hemm Chris Falzon, impjegat ta' Metsola, li kien all out ma' delija u jattakka fuq Facebook lil dawk li kienu qegħdin jaħdmu biex jqaċtuh minn kap. U kien hemm Norvin Spiteri tal-Mosta, impjegat ieħor ta' Metsola li kien qed jmexxi l-house gatherings ta' Bernard Grek. Bekk, fil-moħbi, Metsola kienet qiegħda taħdem kontra delija u fil-pubbliku kellha nies tagħha naħa u oħrajn fuq in-naħa l-oħra. Bekk, Metsola tat l-impressjoni li ma kienet ħadet l-ebda naħa, komplew is-sorsi. Sa dan it-tant, dawn komplew li quddiem l-attakk ta' kif inkassar fuq Alex Borch, Metsola baqgħet bħal qamaluq u ma ħarġitx tikkundanna lil ħaten Beppe Fenekadami u inqas tappoġġja lil Alex Borch. Lanqas marret tal-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li ddiskuta din il-kriżi fil-PN, anke jekk dakinhar kienet Malta u kellha Coffee Morning.